jiena nħobb inqabbel meta tmur għal waqt il-ħlas għal-twelid, isek mort tiġri maratona. Il-missier kollox jista' jagħmel. Kollox. Live physically breastfeeding. Tistrieħ, ħadd tiġi eżawsta. Veru. U meta inti ġismek ikun eżawst, x'imkien ħajkrolla. Il-3 xhur ta' wara twelid hija l-4th trimester, mela t-tarbija importanti li jkun fl-istess ambjent bħalli kieku qabel ma twieled. Huwa bżonn li t-tarbija tħossha safe, tħossha comforted, tħossha protetta. Nilqakom għal-episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandi magħna lil Louise, wiċċ familjari żgur għal min kellu baby fi żmien il-COVID. U naħseb anke qabel. Jiena kelli. Inni naqra dal-mistier. Eżatt. Tgħidin nafti ta' x'tant għandek history inti illi jiena nafek through Parent Craft u bħala midwife l-isptar. Ekku, mela. Jiena inni midwife naqa' mhux ħażin, illum il-ġurnata it-tfal l-ewwel li t ikollhom il-babies tagħhom. Għamilt żmien twil, ġifieri għamilt snin naħdem il-labor ward u mbagħad meta kelli t-tfal tiegħi meta tħalt wara żgħira bdejt Parent Craft, ġifieri da tinsemmi isu 23 sena ilu. All right. Meta bdejt Parent Craft kien għadu bażiku ħafna bħala servizz, fil-fatt kont bdejt jisnu session li jien hemmhekk. U kien jiena ta' biss filgħodu bit-tnejn sal-ġimgħa filgħodu biss. U mbagħad jiena meta bdejt hemmhekk u bdejt mbagħad kont hemmhekk tal-post u jiġifieri mbagħad deħlin anke oħrajn. Bdejt dejjem nżid il-wara nofsinhar, fil-għaxija, l-ħdud u l-festi. Mbagħad bdejt anke nintroduċi għan-nanniet għal dawk li ħajadottaw jew jiffosterjaw, dawk li għandhom tfal oħrajn, dawk li ħajkollhom tewmejn. Dejjem bdejt dawk li kont introduċejt ukoll l-early pregnancy għax ħassejt li importanti ħafna li kemm jista' jkun dawn l-ommijiet u l-missirijiet nilħuhom kemm jista' jkun kmieni. Inti li jiġu għas-sessions ta' 28-30 weeks, hekk jistgħu ħafna darba ngħidulna jħassu biex ma kontx nafu din l-informazzjoni qabel. Allura introduċejna l-early pregnancy. Mbagħad meta beda l-COVID dak hija parti oħra mill-istorja li naħseb ġifieri maħniex ħaninsewha żgur. Fejn fil-verità riduna anke li mmorru fil-wards biex jekk inqala xi ħaġa, COVID fil-bidu kien ħadd ma jaf xejn, konna naħsbu jinnaf xi kelemiti kbira, ħadd iġri, allura jisna ridna nkunu preparati. U insomma jiena bqajt ninsisti u tilhom isma' jisna ħankunu l-111 ta' daw il-grupp ta' nies, dak iż-żmien fil-bidu in-nisa pregnant għallulhom vulnerabbli, ma tistgħux toħorġu, għallu iktar kien hemm żdied il-biżgħax ħajġrilhom xejn. Insomma, u aċċettaw u allura milt 3 xhur waħdi, ħloqt struttura kif nista' nilħaq il-dawn l-ommijiet u missirijiet. Kont intihom kuljum kont niċċekkja ġieri kienu anke kienu jinbidlu matul il-ġurnata x'ħajġri bħala pathway, ara kont intihom isma' jekk ħatitlu minn hawn, jekk inti ġej għall-vista ħajġri hekk. Kont intihom din l-informazzjoni kollu nċempel isma' xi ħaġa u iċemplu u mbagħad ħloqt il-page tiegħi Louise Midwife ukoll għaliex kienu qed jibatuli messaġġi fuq tiegħi personali u ovvjament peress li ma kienux friends tiegħi kienu jitlu bħala message request biex dejjem narhom, allura ħloqt Louise Midwife. U għadu ġifiri. Ekku, għadu available u attiv sal-lum. Nista' ngħid li ħajkun iktar attiv, qed ikun iktar attiv. Xorta ġifiri dak li jkun jissejbat messages, però anke bħala page il-pjan huwa li jkun iktar attiv u li jkun hemm anke ċertu servizzi oħrajn. U mbagħad ġew sħabi wara 3 xhur u
trejnjajtom x'għandhom jagħmlu, bdejna nkomplu nkabru, kellna l-grupp kont semmejtu Having a Baby, the COVID Experience, kien jisu l-main group fej kulħadd kien qiegħed hemm Ekku. u hemmhekk kont bqajt nagħti x'ħajġu n-news u jekk hux ħajkun hemm il-visitors, jekk il-father meta jista' jidħol. Ġifieri dawn l-affarijiet kollha bqajt nagħtihom anke sakemm ġejt biex tlaqt mill-Parent Craft. Anyway, hemm xi ħaġa ħaninsiha żgur. Bażikament ħloqt ukoll Ask the Parent Craft Midwife li dak li jkun jistgħu jiktbu anything biex u anki minn hemmhekk ħadd irrispondihom midwife. U dik hija xi ħaġa importanti ħafna għaliex sfortunatament anke f'dan iż-żmien, anzi kultant ngħid iktar u iktar f'dan iż-żmien fejn ħafna informazzjoni fuq l-internet, ikun hemm ħafna dik li ngħidu conflicting advice jew contradictory advice jinnaf issaqsi persuna tgħidlek mod u mbagħad forsi xi ħadd ieħor jgħidlek u mbagħad jista' jkun hemm xi ħadd ieħor li jgħidlek jiena għaddejt minnha dik taf x'għandek tagħmel. Dak mhumiex l-affarijiet. Inti meta ssaqsi, speċjalment meta tiġri xi ħaġa rigward it-tqala, rigward il-baby, importanti li ssaqsi professional. Ekku. Ġifieri dik hija xi ħaġa importanti. Aħna dejjem konna open ġifieri għal kwalunkwe ħaġa, jiena dejjem kont ninsisti isma' anke jekk inti għandek ħmerija, saqsija. Vera. Għax jekk inti dil-ħmerija qiegħda tinkwetak qed taħseb fuqha, qomt bil-lejl u ħsibt fuqha, jiena sempliċiment xi ħaġa dawn li ngħidu l-pregnancy myths li għadhom jeżistu. Jekk xi ħadd jgħidlek isma' jekk tħares lej dik il-pittura kera, tħares lej pittura kera, għax il-baby jista' jiġi kera. Li hija ħmerija. Ħmerija, eżatt, imma inti peress li inti pregnant, temmen ħafna affarijiet u tibda tgħid imma jiena bla marit ħares lej dik il-pittura tajt vera l-baby tiegħi. għax ma tkunx tittuħu riskju. Għax ma tkunx tittuħu, għax ma tafx, inti huwa misteru, you know? Tibqa taħseb u tqum ma tgħid ħares dom tinħares lejha dik il-pittura, Eżatt. fil-verità, vera ma tagħmel sens. Imma inti jekk inti qed taffettwa, allura importanti, u importanti minn naħa l-oħra li min ħajwieġbek mhux ħajgħidlu hemm dok ħmerijiet. Għax billi jgħidlek ħmerijiet u tgħidlek, inti wara ftit dak il-ħin ħadd ħatitħaq jew vera ħmerijiet. Wara ftit ħatitħaq ħatgħid imma forsi kieku jiena saqsejt mod ieħor, kieku saqsejt isma' jiena dik il-pittura kienet fix-xemx jew kienet jew kelli nuċċali tal-vista fuqha li wkoll ma nagħmel sens. Imma xorta. U tibqa' tgħid. Allura jekk jien ħanfehmek ħanajdlek isma', ħanispjegalek għal xiex ma tagħmlix sens. Ħanispjegalek u inti tgħid, okay, fimta? Issa nista' nneħħiha minn moħħ. Eżatt. Allura dejjem ngħid importanti ħafna li inti min anka għand min tmur biex issaqsi, all right? Anka għand min ikun qed joħsiebek, importanti li kollok rapport tajjeb li daw il-mistoqsijiet tista' tistaqsihom. U mhux biex tistaqsihom, imma ħajwiġbuk Informattiva. mod li inti tifhem dik. Jiena billi nuża ħafna kliem dawk li ngħidu medical jargon. Eżatt. All right? Eżatt. Inti ħadd impressjona ruħek forsi ħadd tgħid vera għandu raġuni u għandha raġun. Imma wara ħadd tgħid ma x'rid tgħid eżatt. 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 So, importanti, aħna rridu ninżlu għal-livell, anke aħna professjonisti ninżlu għal-livell tal-parents, tal-nanniet, ta' min ikun qed isaqsina, tal-carers, għax anke carers ikonna li għandhom bżonn jew jirrikjedu forsi ċertu informazzjoni għax dawn jieħdu ħsieb it-trabi. It-trabi ekku. Illum il-ġurnata il-xenarju nbidel. Veru. Meta jiena bdejt Parent Craft, forsi jekk kien ikolli 20 mara li qegħdin għal ġewwa għas-session, forsi waħda jew tnejn kienu jmorru lura x-xogħol jaħdmu. Illum il-ġurnata, naħseb qas waħda ma jkollok li ma tmurx lura x-xogħol. Jiġifieri inti timxi skont iż-żminijiet. U dik hija importanti ħafna. In-nanniet l-istess qabel kien ikollna ħafna nanniet li jkunu lesti available biex jieħdu ħsieb it-tfal. Illum ħafna minn nanniet jibqgħu jaħdmu. Jibqgħu active, jibqgħu jridu jsifru u għaliex le. Daw iż-żmien tagħhom għamluha li irabbu tfal il-familja.
Alright? Ġifieri sabiħ li jiena ikolli in-nanniet u issa anke qed jitlu anke relatives li hija xi ħaġa sabiħa dik ukoll xi ħaġa tal-aħħar ġifieri li inti qed ikollok tsijiet li qed jgħidu isma' jiena nieħu gost kieku pereżempju niġi jew lesta li nżomm it-tifel sakemm intom toħorġu kemm importanti li l-koppja jibqgħu ir-relazzjoni tagħhom tibqa' mhux biss marbuta ta' tfal imma naħsbu wkoll fir-relazzjoni tagħhom. Dawn huma kollha aspetti li rridu naħsbu fuqhom, mhux biss sempliċement mela inti ħajkollok tarbija mela all right, ħaniżnek, ħanara li m'għandekx zokkor, ħanajdek x'għandek tiekol. It-tarbija nara li qed tikber li qed tieħu sew, il-qalb mixja tajjeb, mhumiex dawn biss. Huma l-emozzjonijiet kollha li ġġib anke jekk ikollok pregnancy pjanata. All right, u inti verament looking forward u diġit ma ta' suppost u inti bħala finanzjarjament inti stabbli, bħala koppja inti stabbli dik importanti ħafna. Jekk ikun hemm problema fir-relazzjoni, importanti ħafna one li ma ngħidux jekk ikollna tarbija, r-relazzjoni tagħna tiġi aħjar. Għax pjuttost nafu li anke meta jkun hemm relazzjoni stabbli tista' tkun challenge li kollok baby, all right? Imma jekk inti relazzjoni mhijiex hemm xi ħaġa li mhijiex sew, mela importanti li nitkellmu, importanti li nsibu għajnuna li nikkomunikaw bejnietna jew nkella nitkellmu ma' xi ħadd biex nkunu nistgħu naraw minn kmieni kif nistgħu nikkomunikaw aħjar, x'nistgħu nagħmlu aħjar, kif aħna bħala koppja, bħala familja issa meta jkollna tarbija, ħankunu iktar sodi. Aħna llum dan is-suġġett ħan iddiskutu kif nippreparaw ruħna jew min ħajkollu tarbija emozjonalment il-relazzjoni tal-familjari. It's not just kif ħanuħsib il-baby, għax meta tiġi tarbija ġdida u llum nista' ngħid għax għaddejt minnha, mhijiex just kif ħantih il-botil, kif ħanbiddilu n-nepi, kif ħanaħslu, kif ħanlibsu. Iżjed minn hekk. Nagħtu ħafna enfasi fuq kif ħanieħdu ħsieb il-baby. U ħafna wkoll għajnuna u informazzjoni dwar kif taffettwa il-mental health u l-emotional well-being tal-familja kollha. Imma inħoss li xorta forsi ċertu affarijiet ma jintqalux jew pereżempju ma jiġux mitkellma daqshekk. U nemmen li huma importanti. Għaliex daqskemm importanti li tkun preparat fiżikament, forsi finanzjarjament, hija importanti ħafna wkoll li tkun preparat għal ċertu realtajiet li se tiltaqa' magħhom, li ħajkunu hemm li b'xi mod jew ieħor preparat kemm tkun preparat nemmen u lest kemm tkun lest u ppjanat kemm ikun pjanat. Li kollok tarbija xi ħaġa fil-verità random, xi ħaġa li anke jiena persuna li nħobb kollox nippjana, kollox taħt kontroll. Imma tarbija tħarbatlek kollox. Jekk pereżempju jiena llum pjanata li ħirġa, u dal-bejba ma jiflaħx. Jiena ngħid qod ma niflaħx ħadd żewġ panadols u tlaqt il-barra. Imma having a baby hija kompletament differenti. U llum ħan nittekiljaw naqra dan is-suġġett. Ifhimni, ara. Mela, kif semmejt tajjeb inti? Li inti ħajkollok tarbija, dik hija kapitlu ġdid minn ħajtek. Ekku. All right? U hija kapitlu totalment differenti minn li inti qiegħda miż-żewġa jew mal-partner jew ġifieri meta inti kont tifla huwa kapitlu, meta inti bdejt taħdem huwa kapitlu, meta inti ġifieri u dan huwa totalment u kif għadt inti tajjeb taqra u ħafna fejn taqra u kultant iktar kemm taqra iktar titħawwad. Ekku. Right? Importanti ħafna li ikunu lesti li ħajkun hemm eċċezzjonijiet, li ħajkun hemm affarijiet li mhumiex skont it-textbooks, all right? Għax kultant iħawdu, pereżempju kemm suppost torqod it-tarbija, niftakar meta kelli tfal tiegħi kontat min qed jiktibha di jew qatt ma kellu tfal. Jew raġel, x'ma jistax ikun it-tarbija tiegħi il-ħin kollu mqajma. U da qed jgħidli għax niftakar kien hemm stampa bix-xemx u bil-qamar, mela l-qamar fih daqshekk u x-xemx fiha daqshekk. Suppost imqajjem daqshekk,
you know? Ġifieri, kull tarbija hija unika, kull relazzjoni hija unika, kull koppja hija unika, kull familja, all right? Kull Irridu tqala. nqisu- Kull tqala hija unika, ġifieri rridu nqisu ħafna affarijiet. Irridu nqisu anka f'semmejn qabel jekk it-tarbija ġiet pjanata jew le, jekk is-saħħa tal-om. Irridu nqisu forsi miex tkun għaddejja, jekk hemm tfal oħra. Jekk da tfal l-oħra għandhomx forsi bżonnijiet jew inkella jimirdux, jew inkella fil-familja tiegħi hemmx forsi jinnaf mart. Fil-familja tiegħi ġifieri dik li ngħidu l-extended family, all right? Ġifieri hemm ħafna affarijiet li rridu nqisu, ma nistgħux inqisu biss sempliċement li inti ġimgħa wara ġimgħa kemm suppost tikber it-tarbija u dawn l-affarijiet biss, kemm tiżen u jekk għandek sokkor, jekk għandek pressjoni, dak importanti ħafna. Però wkoll min xiex tkun għaddejja l-om, il-koppja, il-familja tagħha, hemm ħafna affarijiet li jistgħu jaffettwaw li forsi ma jidhrux. Ekku. Allura kemm importanti aħna ninsaqsu. Isma' kif inti sejra kollox sew, hemm xi ħaġa li tixtieq tistaqsi, hemm xi ħaġa li forsi qed tħoss itqala bħala toqol iktar mis-soltu, dawn l-affarijiet. U meta nitkellmu fuq l-emozzjonijiet, fuq relazzjoni, fuq dawn l-affarijiet li aħna kultant jisna jekk naraw li fuq barra jidru tajjeb, iktar kemm il-persuna titkellem mill-bidu, inqas jkun hemm problemi. Ekku. Mela kemm importanti li nsaqsu. Isma' jekk ikun hemm xi ħaġa li tixtieq tgħidli, tkellem, toqgħodx iddejjaq, da jiġru l-kulħadd. Allura dak li jkun ħatitkellem, ħassaqsi, anke kif semmejna qabel, ċertu biżgħat, ċertu ħsibijiet. U x'jiġri, kif noħorġu tqal, mela ħajkun hemm ħafna rakkonti. Kulħadd jirrakkonta u jiena taf kif kont fit-tqala u ommi u oħti u ma nafx min. Issa, jiena mill-esperjenza tiegħi dejjem nara li meta jkollok inti tqala jew il-birth, it-twelid, ħafna drabi jisu il-fokus ikun fuq il-negattiv. Taf kemm Vera. kont nirramettien u ma kontx ikun nista' u kien ikolli ħafna buħawieċ u kemm domt fil-twelid, in-negattiv. Meta tiġi li jkollok it-tarbija, ħassib ħafna child experts. All right? Għax hija xi ħaġa. Having a baby hija xi ħaġa li kważi jagħmilha kull mara. Allura ħafna informazzjoni u ħafna history. ħafna history, però having a baby, daw child experts ħafna drabi ħajrakkontaw fil-każ tagħhom kemm kienu tajbin. Aha, all right. Mela tiegħi kien jorqod il-lejl kollu. Tiegħi tajtlu n-neppi ta' sena u nofs. U ġelu tħossok ħażin. U inti tibda tgħid ma' fim tħossok ħażin. Mela, importanti ħafna. One, it-tarbija tiegħek hija unika, it-tqala tiegħek hija unika. Toħodx tikkonċentra fuq li jgħidulek, għax ma tkunx eżatt. Jekk ikollok xi ħaġa li tikkonfondik jew mela saqsi. Però saqsi the right source. Okay? Issaqsix fuq ix-xogħol. Issaqsix daw il-Facebook pages li huma mhumiex professional. Tajjeb, ġifieri importanti ħafna. Għaliex inkella imqar xi ħadd jgħid kelma waħda, imqar xi ħadd jgħid jien taf x'kont nuża, jew jien taf x'kont nagħmel, inti tgħid tajt nipprova le. Dawn l-affarijiet tagħmilhomx, all right? Ħafna drabi kif semmejt qabel, il-myths jeżistu, daw l-għajdut għadhom jeżistu li għajdunna tagħmel xek u tħarġ semm u tagħmel xek. Mela importanti li inti xi ħaġa li qed taħseb fuqha jew qed tinkwita fuqha jew qalulek go to the right source. Ekkom. Sewwa, ġifieri importanti ħafna dik. Tajjeb? U ħassib minn u kif semmejt qabel importanti li min qiegħed jmexxik, min qiegħed iwieġbek, ħajwieġbek jew ħatwieġbek mod li inti tifhem. U mod li inti tgħid okay, mela issa dik settled. X'ħanibqa' ninkwita fuq. Di dawn huma affarijiet. U jekk hemm xi ħaġa emozjonali importanti li titkellmu, jekk inti ma tistax torqod għax qed tinkwitak xi ħaġa, jekk inti kull meta taħseb fuq it-twelid qed tħossok anzjuża, jekk inti xi ħadd qallek xi ħaġa jew
fuq it-twelit innifsu anke fuq it-tarbija, mela nitkellmu. Alright, ġifieri dawn huma affarijiet importanti ħafna vera. ħafna. U kultant ma naħseb ma ntuħx l-importanza. Diki, jien hekk naħseb, jisu jkun hemm ċertu affarijiet li ma jintqalux u mbagħad l-om tibda ssaqsi. Iktar, illum jiena nara kemm il-pregnancy u kemm it-twelid saru ħafna dik li ngħidu medicalized. Jiġifieri kważi il-pregnancy sirna nħarsu lejha bħala kondizzjoni. Alright? Meta mara toħroġ ilha rridu niftakru għadi, il-mara, il-ġisem tal-mara huwa magħmul biex iġor tarbija. Huwa magħmul biex iwellet, huwa magħmul biex iredda. Mela għalfejn għandna dan il-ħafna inċertezzi u kif noħorġu tqal nibdew ngħidu issa min jaf jekk imur ħażin, min jaf jekk ikollix pressjoni, iva. Emmi vera jkollu pressjoni, imma l-maġġoranza kbira ma jkollhomx. Ekkum. Mela ejja naraw daqsxejn u qisu iktar kemm żdiedet it-teknoloġija, iktar kemm żdiedet li inti għandek għajnuna, iktar inqas jisna aħna konfidenti fina nfusna. Mela aħna rridu ngħidu. Importanti li gawdu għattar it-tqala. It-tqala diki. Għax, ma d-dix ikonna 6-7-8 jinn naf kemm kien. Waħda jew tnej forsi, sewa. Mela kemm hu sabiħ li ngawdu. Li ngawdu veru. Kemm hu sabiħ li nemmnu fiha u ngħidu ġurnata b'ġurnata anka looking forward, biex ngħidu mussa min jaf xi xi ħaġa ħażina, min jaf it-twelid jekk ikollix bejn, you know? Importanti ħafna li nemmnu fina nfusna, importanti ħafna li nemmnu fil-ġisem tagħna. Di vera, di xi ħaġa. Imma llum il-ġurnata l-problemi sirna nindunaw bihom mhux mill-ewwel minn qabel ma kważi ma jkunu hemm. Mela jiena kapaċi, jiena ħajkolli tarbija, kapaċi tqala, kapaċi wele, jekk ħajkun hemm xi problema, allura ħansib min joħsibi. Hekk irridu nirraġunaw. Verissimu, sewwet tgħid, vera, ikun hawn ħafna mothers pereżempju jgħidulek il-laħwa appuntament 4 ġimgħat oħra, madonna jien għandi 4 ġimgħat oħra. Nistenna biex nara dik dal-baby u xi okej, speċjalment fil-bidu ma jkunux iħossu t-tarbija tiċċaqlaq, għax forsi meta t-tarbija tibda tiċċaqlaq ikun hemm dik iċ-ċerta ċertezza. Li tlifna il-fiduċja fina nfusna, konfidenza fina nfusna, l-affarijiet imorru sew, irridu bil-fors kull vista naraw il-baby, pereżempju. Vera. Ma b'hemmx vera. Jekk kollox imurkum biex isew, jekk il-pregnancy hija low risk, m'hemmx għalfejn li nagħmlu ultrasound kull viżitt. Ġifieri, I mean, it's your choice, però u bat issib min jgħidlek għax m'hemmx għalfejn. La darba aħna li hemm bħala ultrasound huma fil-bidu li ngħidu dating, ultrasound ġifieri bħala date biex naraw id-dati. L-anomaly scan, ovvjament, hija importanti ħafna u dik normalment issir about 20 to 20 weeks, jekk kollox ikun sew, mbagħad lejn l-aħħar nagħmlu scan biex naraw anke ir-ras tal-baby kemm kbir, eċetera. Jiġifieri, it's your choice. Jekk imma mhux għax ma ssirx jew, you know? Panic, ekku. Anke hemm il-movement. Jekk noqogħdu sejrin hekk kważi nistgħu naqbdu monitor, noqogħdu nżommuh magħna ħin kollox, you know? Kemm hu sabiħ li ngawdu l-pregnancy. Vera. Ħafna sabiħ. Ħafna mothers wara jgħidu ħasra kemm nimissihom il-kicks, kemm nimissja ġismi li kien pregnant. Ekku. Looking back inti tibda tgħid wara jħassra wkoll kemm qattni kwieta you know, ġifier kemm ma gawdejtix il-pregnancy. So, tista' tkun esperjenza sabiħa ħafna, però kif semmejt qabel, jekk ikun hemm xi ħaġa tiddejjaqna, nitkellmu mill-ewwel, hemmhekk iva. Hemmhekk ma noqgħodux ngħidulhem xejn u li ma nsaqsix. Le, jekk hemm xi ħaġa qed tiddejjek jew mhijiex tas-soltu għax inti taf ġismek ovvjament kif inhu, hemmhekk nitkellmu. Ekku. Alright? U nitkellmu però mhux ma tax-xogħol imma ma professional. Tajjeb, u dan professional jiena nħoss li għandu jkun hemm u għandu jispjegalek mod li inti serraħ moħħok u tgħid okej, mela dik okej. So ġifieri dik rigward il-pregnancy u l-birth. Wara li konna l-baby, ħafna drabi again, meta tkun qed titkellem ma' koppja, ma' mother li tkun pregnant, u tibda tkellima fuq wara twelid, isu
jiqfu sa twelid. Jisom jgħidu l iva laqwa li kolli l-baby sew, Vera. li tkun sew, bat naraw. Umbat, eżatt. Imma li mbagħad naraw tiġri kif eżatt jitwiled il-baby. Ekku. Mela, inti kif jitwiled il-baby, inti bxejt fil-fażi l-oħra. M'hemmx running in, m'hemmx ħanu 15, noħodhom easy. Mela. Mbagħad nidħol għalija. Vera, vera. Ġifieri, importanti ħafna li inti tkun preparata liha. U again, importanti ħafna xina nara li waħda mill-kawżi mill-eruq tal-problemi wara li kollok il-baby hija in-nuqqas tal-qatt. Hija l-exhaustion. Alright? So, importanti ħafna għax li qed jiġri peress li ħafna ommijiet qed imorru lura x-xogħol daqshekk malajr, qed jippruvaw itawlu żmien ta' qabel it-twelid biex ikollhom iktar lif wara li jkollhom it-tarbija, biex jkunu iktar ma jiġru. Alright? Issa, li rridu niftakru li inti il-ġisem għaddej bintan changes. U lej l-aħħar tal-pregnancy, importanti li tistrieħ. Li tistrieħ. Ġifri ma tistax inti tibqa' taħdem sal-aħħar ġurnata u mbagħad tmur id-dar u ssajjar u tnadda u taqla l-kamra tittaq. Le, tistrieħ. Ġifri jekk inti da jiena nħobb inqabbel meta tmur għal waqt il-ħlas għal-twelid, isek mur tiġri maratona. Ġifieri, meta jkun hemm kwalunkwe sports li jkun naqra intensiv, dejjem jgħidulek trid tistrieħ qabel, Mela. ma tistax lejlek li mort maratona tmur tagħmel ġirja ta' 10K. Mela x'inhu? Sewwa, jiġifieri għax imbagħad tkun għajja, eċetera. So, hija importanti, trid tistrieħ. Trid tistrieħ u jekk hemm bżonn iġib lajnuna. Sewwa, wara li kollok tarbija, jiena nara priorità kbira ħafna li l-hom tistrieħ. Għaliex għax ġisem ma jkun qed jiġi ftieħu wara li wellet it-tarbija. Right? U ma tistax inti, ma nistax, il-priorità għandha tkun biex tistrieħ. Ma tistax inti toqgħod tgħid u timmaġinak li alright, kellek twelid tajjeb, it-tarbija tajba, mela kif torqod it-tarbija ħammur ndakka, ħammur insajjar. Le, għax bil-lejl inti qed tqum. I mean, tajjeb u llum qed tisir ħafna wkoll li qed tinqasam anke l-lejl, li ġieri anke jekk tkun breastfeeding il-mara tekspressja l-ħalib u bil-lejl il-missier jagħti l-ħalib il-mara tistrieħ. U di xi ħaġa oħra pereżempju. Again, din hija anke aħna s-soċjetà tagħna. Il-lom toħsib it-tarbija, alright? Allura ġġiet li kolli tarbija ġiet an added role. Mela jiena mistennija li nibqa' nagħmel dak kollu li kont nagħmel qabel. Inkluż il-faċendi fid-dar, it-tisjir, immur lura x-xogħol u di oħra. Meta mmorru lura x-xogħol, skont anke x-xogħol kollu, illum il-ġurnata bit-teknoloġija li hawn, alright? Mela, kellek it-tarbija, congratulations, batnilek bukket fjuri, proset, ma nafxiex, alright, forsi xi kaxxa ċokkolatini. Imma jumej wara batnilek email, isma' rispondi jenna di għax importanti. Il-mara tistrieħ. Importanti, ġifieri tridu tiswiċċjaw, tridu tispjegawlhom il-taxxol. Isma' jiena ħanieħu dan iż-żmien huwa għalija biex ingawdi t-tarbija kif jiena qiegħda nirrispondi l-emails. Alright, ġifieri importanti ħafna. Dan huwa żmien kif semmejna qabel waħda tnejn kemm ikonna tfal. Eżatt. Mela gawdih. Eżatt. Għax darba ħajġu jikbru malajr. Issa, ħanerġa' mmur għalli kont qed ngħid qabel. Il-missier kollox jista' jagħmel. Kollox. Liv physically breastfeeding. Il-bija kollox jista' jagħmel bid-denneppi jaħsel il-baby, iżomm il-baby, jiraqdu ma nafxiex, kollox. Xogħol tad-dar. Jkun forsi pending. U jista' u ma ngħidux għax qed jgħidi, le, qed jagħti semu. Bħalma qed nagħti semi jiena qed nagħti. U din hija xi ħaġa naħseb li hemm bżonn li tinbidel. Qed tinbidel eħem ma. Insib ħafna missirijiet li jridu jipparteċipaw anzi jkunu looking forward li ikollhom parti. Again mbagħad
Importanti ħafna li jekk jien ħanati semi bil-mod tiegħi, però mbagħad lanqas irrid nieħu over li nippretendi li għax dak huwa l-mod li suppost le. Kulħadd ikollu l-mod tiegħu. Kulħadd ikollu l-mod tiegħu, eżatt. Da bħal meta mmorru ġiri n-nanniet. In-nanniet ikollhom il-way tagħhom. Eżatt. Issa jekk inti daw ħajjejnuk, all right? Ma nippretendix li daw iridu jagħmlu eżatt u walla ħares ma jagħmlux eżatt kif ngħidu. Eżatt. Aħna n-nanniet inkellmuhom ukoll però min-naħa l-oħra u ngħidulhom isma'. It-tarbija hija tal-ġenituri tagħha. Ekku. Mela importanti li aħna nimxu skont il-mod kif iridu irrabbuhom huma. Sawa? Ma nistax jiena ngħidlek aħna konna nagħmlu dok merijiet le. L-ewwel l-affarijiet jinbidlu. All right? Ekku. Jiġifieri aħna stess anke mir-riċerka li ssir dejjem l-affarijiet jinbidlu. Pereżempju, sa ftit żmien ilu, all right? Jien niftakarni meta kont min nilħaq, konna ngħidulhom il-babies tpoġġihom fuq żaqhom. Tpoġġihom. Illum ngħidu it's a no-no laqas la ġemba. Ngħidu il-babies impoġġuhom fuq darhom biex jorqdu u dan minħabba r-riċerka li ssir. So, jekk jiena bħala nanna ngħidlek ma jiena la ġemba ta' ħanpoġġiha la ġibri fuq, you know? Eżatt. No, importanti ħafna li nimxu u issib ukoll illum il-ġurnata ħafna nanniet li lesti li anka ikunu jafu x'inhu jiġri, ġifieri li jinteressaw ruhom li hija xi ħaġa sabiħa. Saġa sabiħa ħafna. Sewa. So, hija xi ħaġa importanti ħafna li kulħadd jagħti semu, però li nimxu jitfitu nikkomunikaw. Komunikazzjoni dejjem tajba. Il-komunikazzjoni. Jiena wkoll dejjem għandna naħsbu wkoll dawk li meta jkollna tfal oħra. Għax it-tfal l-oħra, speċjalment jekk dan jew din għamlet ċertu żmien weħida, isa l-prinċipessa. Kull ħaġa li tagħmel, kulħadd jiġri biex jiedu. U f'daqqa waħda ġie il-baby. Joħdilha l-attenzjoni. U l-ewwel ħaġa li nsaqsu meta nitlu d-dar. Kif in il-baby u dat tifel jew tifla insejnieh u sew. Eżatt. Għax ħossa anzi jiena dejjem ngħid qabel ma jiġi l-baby tajjeb li nuru ħanka videos meta hu kien żgħir, jew kienet żgħira, allura tirrealizza li meta kien il-baby kienet tkun ħin kollu f'idejkom. Ekku. It is part of the process, you know, u dejjem tfaħħara. U li issa meta jiġi l-baby jagħtu lila lill-aħwa Importanza. jagħtu iktar importanza in-nanniet u l-missier. Pereżempju, speċjalment jekk il-baby tkun breastfeeding. Għaliex jien naf sejra tixtri. Ejja mija jħammur nixtri, ejja ħammurru sal-bandli, you know, allura t-tifel uħossu li Involut. mhux issa twarra. Eżatt. La ma jrid ħajda jħossu, jew inkella dak kif jagħmel naqa' sejjes jew qed jilgħab xogħol kwieta x'qed il-baby. Eżatt. You know? I mean, mhux inħalluh huwa jisaqgħu ma nispjegaw, ma fl-istess ħin intu attenzjoni, fl-istess ħin ħanilagħbu flimkien. You know? Jiġifieri mod u mod kif inti. Naħseb din hija vera parti challenging, speċjalment fuq l-om u anke l-missier, insomma, min ikun qed juh x'intiġi biex tqassam il-ħin bejn it-tnejn. I mean, u għalhekk tajjeb li niftakru, tajjeb li wkoll inġibu l-għajnuna speċi ta' li anke tkun meta jkollna tfal oħra kemm hu sabiħ li jkollna għajnuna. Diki. Jiena dejjem ngħid għax illum jeżistu ġifieri dejjem affarijiet ġodda u sbieħ u niċċelebraw u il-baby showers u il-gender reveals. Sabiħ li taqla u forsi naf anke xi ħaġa li nħobb ngħid jien meta jkollna l-baby showers tajjeb li anke nsaqsu. Isma' jew forsi jekk nkunu tax-xogħol pereżempju anka toħroġ bejnietna u tixtri xi ħaġa kbira aktar milli affarijiet żgħar. Eżatt. All right? I mean, kulħadd jaf li affarijiet żgħar kultant sbieħ inżommuhom imma kemm hu sabiħ li flok xrajna affarijiet żgħar xrajna pereżempju prem. Eżatt. Jew xrajna, you know, ġifieri dawn l-affarijiet. Però l-istess ħaġa jiena ngħid kemm hu sabiħ li apparti il-gender reveal jew il-shower, il-baby shower, kemm hu sabiħ li noffru mqarsatej mill-ħin tagħna. Vera. Wara li konna. Vera. All right? U ngħidu isma' jiena sejra nixtri.
Inġiblek xi ħaġa. xi ħaġa. Isma' ħana qed nagħmel dix il-forn nagħmellek wieħed. Eżatt. Taf Tagħmel torta, jiena kont bażik. insibhom mitqlu deb li ma tix taħseb għall-ikel, speċjalment l-ewwel ġimgħa tal-baby. U li inti tistrieħ, jien nerġa' Eżatt. l-iktar ħaġa priority għalija għall-om li tistrieħ. Tistri. Jekk l-om mhijiex ħad tistrieħ wara li kollha t-tarbija, alright, u diet u all hours, mela x'in torqod it-tarbija torqod. Jekk mhijiex ħad tistrieħ, ħad tiġi eżawsta. Veru. U meta inti ġismek ikun eżawst, x'imkien ħajkrolla. Jew fiżikament mela ħatħossu ħajjiena, ħatħossu tistordi, jew inkella psikoloġikament. Veru. Veru. Dik hija jiena lija dik hija l-eruq ta' kollox. U importanti biex biss għall-om, importanti anke għall-baby. Il-baby iħossu li l-om hija Kont ħanajdlek. msliħa. Il-baby iħossu li hemm ċertu anke għall-bonding, alright? Irridu nneħħu din l-idea li il-baby postuha fil-kot, le, il-baby mhux postu fil-kot, il-baby l-ewwel 3 xhur, aħna fil-fatt sirna ngħidula the 4th trimester. Trimester. Għaliex, the 4th trimester ġifri inti l-pregnancy għandha 3 trimesters. 3 xhur, 3 xhur, 3 xhur. Il-3 xhur ta' wara twelid hija l-4th trimester, mela t-tarbija importanti li jkun fl-istess ambjent bħalli kieku qabel ma twieled. Mela ikun qiegħed Mal-om. ikun hemmhekk. Dik misconception, dik tal-antik, eżempju ħalli ħajik jiftaħ il-pulmon. Id-derriħx li dejn vera u fil-verità u jkun jaħseb tipprova jibni l-bond Ara ħana. f'dinja ġdida tista' tgħid għax dan filli kien 9 xhur ġewwa u filli tkun overwhelmed isek morġu post ġdid. Ħana jidlek. Aħna parti minn grupp ta' annimali sewwa li aħna mammals. Issa għandna il-mod kif tikber it-tarbija, kif twellida, kif tredda, ecc. Aħna l-unika mammals li kif titwilet it-tarbija u warbuha. U warbuha minn malhom. Alright? L-ebda mammal, jekk inti tħares lej klieb, jidna fniek, u ma xinuma, annimali tigri, whatever. Iż-żgħar ikunu dejjem ħdew. Malhom. Magħhom. Vera. Għall-irdos, sasħana, jixorbu, jorqdu. L-ewwel ftit ġimgħat ħajkunu malhom. Issa aħna t-tarbija tagħna kważi ma mitwelid ħanisseparaw. Vera. Alright? U mhux hekk, jekk inti l-istint jgħidlek biex iżomma miegħek, xiġri, ħassib min jgħidlek le ta' Noqgħod derja li dejn. Mentri it is, u di ħanajda loud and clear, it is a need. Bżonn. Daqs kemm huwa bżonn li t-tarbija żomma sħuna, li t-tarbija żomma tixrob, nadifa, huwa bżonn li t-tarbija tħossha safe, tħossha comforted, tħossha protetta, u dan ħajaffettwa iktar. Psychologically. Meta inti t-tarbija separajta, din ħajkollha separation anxiety, ħatibki, u bħaċ ħajġri, jew ħatibki iktar, ħatixer. Ekku, konġeja lija. Ħaterfaħħa u ejja, niprofa nikkalmak malaj ħanġa podġik posto. Eżatt. Jew inkella dit-tarbija taqaf tibki. U inti jista' jkun ta' madwarek ħajdulek, it-tara, imnalla ħalejta tibki, issa drat. Le, ma jfissirx li drat. Din it-tarbija qed tgħid min suppost ġie qed jipproteġini mhijiex hemm. Mela jiena irrid naħseb fija nnifsi. Mela ħin noqgħod kwieta, da bħal meta għandek jiena ftigra pereżempju baby intilef fil-foresta. Qed jgħajjat il-ommu, ommu ma ġietx. Joqgħod kwieta xejn ħjar naħseb fija nnifsi għax inkella min suppost qed jipproteġini ma ġietx u jiena ma nafx ħajġri. So, baby li huwa kwiet ma jfissirx li huwa a happy baby. Dik hija importanti ħafna. Issa jkun he is a depressed baby fis-sens li dan mhux ċert minn ta' madwaru u jħoss li min suppost qiegħed hemm ma mhuwiex. Ġifieri hija xi ħaġa li dan qed isir ħafna studji fuqha fuq attachment. Attachment theories u hekk u L-importanza li jkun hemm attachment biex ikun hemm bond u security. Attachment, eżatt, ikun hemm security u dat tifel pjuttost bil-kontra li tgħidilna s-soċjetà. S-soċjetà tgħidilna terfaw xi ġidra dek. Dat tifel isir indipendenti ħafna iktar malaj. Meta inti, u hemm differenza, jekk jiena t-tarbija nerfaħħa bil-ħsieb li kif tikkalma mpoġġiha,
it-tarbija taf. Mela. Jekk jiena dik tarbija irfajta biex ingawdija u biex nurija li I am there for her u jiena kalma, it-tarbija ħatkalma ħafna iktar malaj. U ħatħossa protetta. Alright? Jekk kif ħanerfaħħa nibda jinna niprofa raqqada biex impoġġija, it-tarbija tħossa u mija ħatkalma qatt. Mhijiex ħatkalma. Ħatibqa' ma torqodx fil-font, u kif tpoġġija terġa' tqum, u mbagħad inti ovvjament għax tkun għajjiena tiġa u għax tibda tgħid meta ħatorqod it-tarbija tħossok iktar frustrata, t-tarbija tħoss iktar frustrata. Mela, serkel, vera ħad gost semmejta din, għaliex nemmen illi jekk nagħtu priorità fl-ewwel 3 xhur l-tfal, nemmen lil qudiem jekk din eventually tibqa' tinbidel u li l-ewwel 3 xhur nifokaw biss fuq it-tfal, hija diffiċli vera, naf ikun hemm banju ħwejjeġ għad trid jintewa, hija diffiċli veru. Mhix il-priorità. Nemmen illi eventually jekk nagħtu ħafna enfasi fuq daw 3 xhur l-tfal, jonqos nemmen li jonqos il-mart mentali eventually, għax naħseb mhix qed iwaħħal f'dibis, ġifieri hawn ħafna affarijiet. Imma nemmen li t-tfal ikollhom iktar bażi soda. Anka mhux mart mentali, anka behavior. Anka behavior, eżatt, u hija. Kollhom inqas pereżempju separation anxiety. Eżatt. Pereżempju, dat tfal li inti ikollhom healthy attachment, daw ħafna drabi meta jkunu waħedhom, meta jmorru fil-klassi, pereżempju, ħafna drabi they are leaders. U caring ħafna. Jekk inti jaqa' tifel, dawn it-tfal ħajmur jara x'għandu, ħajprova jgħinu. Dan l-istess tifel, meta jmur lura d-dar jara l-ommu, jrida terfaw, u jrid joqgħod jitgeddes magħha. X'hemm ħażin? Vera. X'hemm ħażin? Imma meta jkun waħdu, meta jkun jitlaq, il-chances huma li da pjuttost għax jaf li ommu ħatkun hemm. Għax jaf li ommu ħatkun hemm għalih. Li hemm dik l-attachment, ħajkun kapaċi l-lidja. U kemm importanti li nkellmuhom. Nkellmuhom. Jekk da t-tifel għadu l-attachment għadha mhix, mela ejja naraw għal xiex. Ejja naraw għal xiex qatt għandu l-ansjetà. Mhijiex għax kien hemm attachment fil-bidu. Għax jekk inti kien hemm healthy attachment fil-bidu, pjuttost da t-tifel ħajkun iktar indipendenti. U jista' jkun hemm forsi xi ħaġa oħra. So, hemm ħafna ta' ġifieri. Suġġett huwa vast, tista' tibqa' titkellem. Tibqa' dejja, pereżempju xi ħaġa oħra li anke konna nitkellmu anke qabel li forsi tajjeb insemmu hija il-fenomenu meta jkollna t-tieni baby. Maħe. Kont ħansaqsik. Meta jkun ħajkollna t-tieni baby, ninkwitaw ħafna, alright, u nħossu ħafna għat-tifel li għandna d-dar. U ngħidu issa da t-tifel jew tifla mhux ħaribqa' nagħtiha l-attenzjoni kif kont qabel, ħajħossni li minix forsi ħajjgħid li m'għadniex inħobbu bħal qabel. M'għadniex intih l-attenzjoni li kont intih qabel. Intih l-imħabba. Fl-istess ħin naħsbu fuq il-baby li ġej u ngħidu il-baby li ġej ma nistax inħobbu daqskemm ħabbejt tal-ewwel baby u mbagħad inħossuna guilty għax dal-baby ma nistgħux inħobbu. Dik hija fenomenu minn ħajkollu t-tieni baby. Dik nara ħafna jien. Ara minn jkollu t-tielet ma jħossix. Għax jaf li l-imħabba timmultiplika. Ekku. Mhux ħaniddivajdjaw, allura issa jekk wieħed tant inħobbu liħor ħanħobbu inqas. Eżatt, għax ikun ġadda minn dik tat-tieni naħseb, allura jkun jaf xi ġifieri. Jkollu t-tielet jaf li. Għax inti dejjem tqabbel ma taqablu. Naħseb awtomatikament, jiena pereżempju niftak meta kont pregnant bl-ewwel wieħed u mbagħad fit-tieni wieħed I was looking forward to it. U ħsibt naħ ikolli l-istess esperjenza. Inti l-esperjenza tkun differenti just pregnant bl-ewwel wieħed, kulħadd moħħu fik, xejn kellek abtit tistrieħ straħajt. X'in tiġi pregnant bis-second baby, ovvjament jiddependi ħafna l-età tal-ewwel baby. Jiena tiegħi kien għadu toddler. Allura jekk da irid jilab, jekk dan kont nipprova l-intih l-attenzjoni għax mbagħad kont naf li dal-waqt l-attenzjoni tinqasam bejn tnejn. Allura jisom it-tieni tqala tiżvolġi ruħha b'mod differenti mill-ewwel, imma aħna jkollna expectation li tkun eżatt bħal tal-ewwel. Le,
This can't be the same, għax aħna qasbis aħna l-istess persuna, biss nkunu diġawhom mhux fil-proċess li ħansirhom. Ekku. Di bħal meta ġiri tisma' min jgħidulek kemm huma differenti, rabbejthom l-istess. Le, ma tistax trabbihom. Ma jitrabbewx l-istess. L-ewwel baby kellek l-attenzjoni kollha fuq. Biss, it-tieni baby mhux hu l-unika tifel. Eżatt. Ġifieri tiġà m'intix qed trabbihom l-istess. Eżatt. You know? U pereżempju xi ħaġa oħra interessanti wkoll di anke psikoloġikament hija d-differenza kbira li jkun hemm bejn l-ewwel u t-tieni wild. Li jkunu opposti. U dik hija xi ħaġa bħala survival fil-verità, ġifieri fis-psikoloġija interessanti ħafna. Għaliex jekk jiena l-ewwel tifel jiġbor it-tojs kollha u t-tieni tifel jiġbor it-tojs kollha, ma jagħmel xejn speċjali. Imma jekk l-ewwel tifel jiġbor it-tojs kollha u t-tieni tifel laqqas irid jiġbor toj wieħed. Alright? Ħajkollu l-attenzjoni tiegħek. Issa Ara naqra ta' fil-negattiv ma jimpurtax. L-ewwel inti qed tagħti kasu. You know? Jew inkella l-ewwel tifel ma jħobbx jiekol, it-tieni tifel jikol kollox. You know? Ġifieri innotawhom. Ħafna drabi ikunu opposti. Ġifieri dawn Veru, ta' din. bħala survival. bħala li inti taħoddilhom, tagħtihom l-attenzjoni, li intu jkollu l-attenzjoni issa fil-pożittiv, fil-negattiv, l-ewwel jkollu l-attenzjoni. Ġifieri it's something li interessanti ħafna. Għaxu twilet f'ambjent li ħen kollu irrit jisraq mhux bħal kbir, jew bħal kbira differenti. Tit-tifla waħedha ħadet l-attenzjoni kollha x'inkpiet mar jerfaħħa. Dik ukoll pereżempju biex inti biex ikollok it-tieni baby, tik bil-baby. Fl-istess ħin ieħor qed jgħajatlek għal xi ħaġa. Dak li ħin tħossok overwhelmed, kif ħan inqafam? Ekku, hekk inti qed jiġri hekk pereżempju mela l-kbir inti tkun ġa spjegajtlu minn qabel, kif spjegajtlek qabel. U rejneħ videos, u rejneħ ritratti meta kien żgħir, kemm kien jkollu attenzjoni li ma kienx kapaċi jagħmel xejn waħdu. U inti qed tipprepara inti kapaċi tagħmel waħdek. Inti anzi issa tkun big brother, jekk ikollok bżonn forsi xi ħaġa imma il-baby ħajkollu bżonn, il-baby ma jistax jistenna, inti tista' tistenna, inti big brother. You know? Inti tkun ġa preparajtu. Allura jekk da toddler irid xi ħaġa u l-baby irid xi ħaġa, inti toddler ħatajdu. U paċenzja stenna ftit ħalli naraw il-baby għax il-baby ma jafx jistenna, you know? U da jkun diġà naqa' preparat. Eżatt. Jiġifieri għalhekk sabiħ il-preparazzjoni u xi ħaġa importanti ħafna. Meta jkun ġej baby, speċjalment jekk ikollok tfal żgħar li, you know, ma ngħidulhomx issa ħajkollna baby. Biex inti kollok baby brother jew baby sister biex tilab magħha. Ma tgħidilhomx. Żgur għax dawn biss l-ewwel sena mhux se jilgħab Għax miegħu. da kif jitwieled ħajpretendi li ħajlab miegħu. Ġifieri, mbagħad niċċassaw jekk dat-toddler tefaru xi trak bil-kott. Ħanejdu, ara daqsxejn kemm hu kattif le, dak qed tgħidlu inti ġej tilab jew le. Eżatt. Jekk jiena dal-baby għatlu, issa ħajkollu ħajlab miegħek u da, fiex ġej jilab miegħi da. Anzi, da, laqqas biss il-mami issa you know. Eżatt. So, ejja ħanilabu, ħalli, you know. Ġifieri importanti jew inkella pereżempju tiskanta affarijiet żgħar li jaffettwawhom it-tfal. Pereżempju, again, with all good intentions. Ara, soqgħod kwiet. Għax jekk ma toqgħodx kwiet il-mam il-baby tħobb. Oh, mema le. Tiġi, imma aħna ngħiduha with all good intentions. Vera. U bħalma jgħidu, the road to hell is paved with good intentions. Ġifieri ħafna drabi l-intenzjonijiet tajbin, rridu noqogħdu attenti. Kif ngħiduhom. Ġifieri, again, you know, darba kelli waħda jiena bdiet tgħid lit-tifla kbira ġifieri kellha kważi nightmares. Tinkwieta li ġejn joħdula l-baby, joħdula l-baby. Di l-unika ħaġa ġiet waħda tara l-baby u għaltilha kemm ħelwa, kemm għandkom baby ħelwa, tiela ħanoħodha miegħi. Di baqgħet tewden fuqha. Mari, għara naqra ta' Ġifieri, mirdu noqogħdu attenti. rridu noqogħdu attenti. It's something li għalhekk jiena nħobb nitkellem fuq il-prattikalità, you know, ir-realtajiet, kemm importanti li l-mara tistrieħ, kemm importanti li jkollha għajnuna, anke għajnuna żgħira, all right? Again, jekk ikolli għajnuna, m'għandix għalfejn minn ġejjejni jikkampja li fid-dar.
Eżatt. Alright, ftit għajnuna, sija, satej. Jew meta jkolli bżonn, jew joħorġu li tfal l-oħra jekk hemm bżonn, jew preparaw li xi ħaġa tal-ikel, dawk huma mitqlhom dejjem. Vera mitlu Għax debdew. imbagħad kultant meta inti għandek xi ħadd jinnaf il-ħin kollu bla ma trid jista' jkun hemm forsi xi ftit intħil. Jew inkella isma' għax jien hekk kont nagħmel pereżempju, dawn l-affarijiet u jaħasra kultant jista' jkun li iktar jagħmlu ċertu tension, eċċetera. Ekku, vera, lo jibba tispiċa tgħid mela ħjar ħadd u tispiċa waħdek. U jiena nfakkar li dejjem ngħid it-tarbija hija tal-ġenituri. Mela, importanti, alright, jiena n-nanniet taf xi ngħidilhom sakemm ma jkunx hemm kwistjoni ta' safety, mela ħallihom, tindaħarx. This is their child. Jekk ikun hemm xi ħaġa ta' safety jew qed xi ħaġa tissir missew jew periklu hemmhekk kifa. Hemmhekk iva importanti li Tiġbed l-attenzjoni. imma sakemm ma jkunx hemm il-mod kif irabbu tfal, it's their way. Ekku. U xi ħaġa oħra naħseb li forsi xi nsemmina ta' second baby ġieli jaf ikun hemm mothers li pereżempju l-ewwel baby laħqu. U mbagħad minn they try to challenge themselves li jisma' anke bitni ħankun kapaċi nlaħħaq mentri fil-verità Isom, le ma talbux għajnuna l-ewwel darba jiddejqu jitolbuha forsi t-tieni darba xejdu jiena kif kont kapaċi nagħmel bujat u issa rrid l-għajnuna. Nasib irdu nadattaw dejjem ma' żmien. U xi ħaġa li again skont iċ-ċirkos, però jekk jien ħanajdlek, isma' fil-5 niġi u nħu tifel il-bandli. U mbagħad niġi xi 6 u nofs. Dawk is-sija u nofs ikunu terturi. Vera. Jiena ma tgħidli xejn li fil-5 kun ġejja tħodd it-tifel. You know? Hija xi ħaġa huma affarijiet żgħar li dik l-omm li kważi qed tħares lejn l-arloġġ u qed tgħid ejja dal-waqt ġejn il-5, dal-waqt ħajkolli ftit għajnuna. Kolli u t-tifel ħajħorġu nkun naqra ħin għalija whatever. Dik is-sija u nofs terturi. Vera. So, hija importanti ħafna. Jekk jiena qed nofri xi ħaġa, nżomma kif suppost, għax taffetta. L-emozzjonijiet jilabu, ġifiri jkun hemm ħafna, u llum anki minħabba l-internet u minħabba li Naraw YouTube u nagħmel u whatever, ġifiri. Qed ikun hemm kultant informazzjoni li iktar qed tagħmlilna anzjużi, iktar qed tagħmlilna li aħna we should achieve, alright? Qed naraw ommijiet u missirijiet fenomenali, jiġifieri jagħmlu da affarijiet tal-ġenn u jitqu puliti u make-up u ma nafxiex. Anke reklami. Reklami ħafna drabi dak is-soft light, dak is-soft music, inżommu l-baby bidejna, il-baby grieqet. Inti tidher kalma. Najħares jisliet Back in shape. Back in shape. Il-ċina nadifa jew fejn kunu kollox nadif, kollox sabiħ. U miex realtà hi li l-baby ħafna drabi jibki, inti ma tkunx pulita, u di xi ħaġa importanti ħafna li nsiba tajba jiena anke filgħodu, jew ħaġa li tagħmel, alright, biddel. Tibqax bil-piġama, whatever, sewa. Biddel. Aħsel biċċek, jew shower, idealment, alright, u jekk tista' jinnaf tiġbed ċarek, whatever, u ħajt nagħmel make-up, marna qalibsik u and you feel different. Jekk inti ħatibqa' kif tqum għajd l-istess wejjeġ. Bla ma trid ħatwossok jisek. Mitluqa. Mitluqa, mbagħad taħares lejn il-mirror kemm jiena da. Jiġifieri inti tiġà tkun qed tħossok mhux is-soltu. Ara importanti kif qum aqbad ċawek, kif tista' bqgħod taħsel biċċek, biddilt, biċċarek, jew għamilt ċina, għana make-up żgħir, whatever, u tħossok tiġà aħjar. Ħafna vera. Tagħmel anke li ġie xi ħadd u għaxġili kienu minn naħwa kemm żebu kemm tidher ħażin, jiena tkun mitluqa, hekk tkun tidher aħjar dak li tevita ċertu kummenti. U naħseb ħaġa oħra li forsi xtaqt insemmi biex ukoll naslu fit nikkonkludu ftit għax da suġġett tant huwa vast u nibqgħu għaddejjin. Naħseb illi hawn ħafna expectation li l-mara terġa' tiġi lura kif kienet. Kemm bħala x'kienet tagħmel, kif semmejt inti,
u anke bħala ġisem, eżem bħala l-body kif tidher. Ma ninsewx li l-ġisem ħad 9 xhur biex kabbar tarbija. So ma nistgħux nippretendu. Ikun hawn min veru iwellet u jerġa' jiġi kif kien, genetics, imma jkun hawn min jieħu l-ħin. U forsi dak li jkun xinjara l xi ħadd ġie mill-ewwel jisu jħoss li hemm xi ħaġa nieqsa u tkun added pressure illi jipprova jerġa' jiġi kif kien, hawn min qatt ma jerġa' jiġi kif kien, għax ovvjament stretch marks da mhux kulħadd l-istess, hawn ħajroġu l-stretch marks hawn mill-lem. U hija xi ħaġa tista' taffettwa wkoll emozjonalment Jiena dejjem ngħid, be proud of yourself, ġismek ġar tarbija, kabbar tarbija, all right? Hija xi ħaġa jiena lija anke meta kont naħdem id-delivery suite, kull tarbija li kienet titwieled għalija hija miraklu. Veru. All right? Meta toqgħod tqis mix-xejn minn żewġ ċelloli hemm dik il-meravilja. U inti kont kapaċi li tkabbar u twelled din il-tarbija, be proud of yourself. Il-ġisem, l-lum il-ġurnata nagħmlu ħafna enfasi kif nidru, kif jekk jista' jkun nibdew mill-ewwel bl-exercises. L-ewwel nies għandek ċertu żmien li l-ġisem irid jieħu żmien tiegħu biex jerġa' jiġi f'postu anka l-organi, etc. Right? Fl-antik kienu jgħidu, kienu jsemmu l-siġġimat. U fil-verità vera, aħna ngħidu li biex jiġi f'postu l-ġisem jieħu jisu siġġimat. U kienu jsemmu l-ewwel siġġimat kienu naqra x'ismu dawn kuffi, kienu jgħidu l-ewwel siġġimat qabar miftuħ tal-ommijiet. U kienu jgħidu għax allura kienu jenfasizzaw kemm importanti li l-om tistrieħ. U fil-verità kienu l-om toħsib it-tarbija. Dawk is-siġġimat. Il-bqija kollox qabel kienu kun hemm dik il-komunità. Komunità, eżatt. Allura inti l-ġirien u l-extended family blaħwa stess, ġiri kienu kun hemm maħwa naqbar, jieħdu ħsieb it-tfal iż-żgħar u l-faċendi u l-tisjir u l-inxir u l-ħwejjeġ, whatever. Imma l-om kienu jgħidu leha, l-om neħdu ħsiebha għax l-ewwel siġġimat huma kruċjali u vera huma kruċjali. So importanti ħafna taġlux. Ħudu l-ħin tagħkom, ħallu ġisimkom jiġi f'postu, jiġi lura kemm jista' jkun malaj, però strieħu. Meta aħna naġlu ħafna u nidru forsi u kulħadd jgħidilni Marija Santa minn kemm ġejt malaj f'postok, kemm, you know, mhux bil-forsi at one point kif semmejt, jekk inti l-ġisem ħafna, at one point jista' ħad So, let us be gentle. Fuq ġisimna, fuq nfusna, u kemm importanti li nissapportjaw anki dawn il-kopji ġodda, dawn il-familji ġodda, kemm hu sabiħ. Aħna s-soċjetà tagħna importanti ħafna li ikonna dak li ngħidu healthy families, right? U jiena naħseb dik hija waħda mill-iskopijiet anka tagħna bħala professionist hija skop tiegħi bħala midwife, bħala Louise, ġifieri the midwife. Huwa xi ħaġa li kemm insemmi ftit. Mela. Anka iddeċidejt li anka inkompli anka nistudja fuq EFT. EFT huwa huwa forma ta' terapija, però huwa it's a gentle therapy, huwa xi ħaġa li ħajjin anki biex aħna inħossuna tajbin, nemnu iktar fina nfusna, u allura anki bħala relazzjoni fi ħafna benefiċċji, ġifieri għandu x'jaqsam jisu mal-acupressure, għandu x'jaqsam ftit ma' reflexology, għandu x'jaqsam ma' narrative therapy, hemm ħafna, però bażikament inti tifhem is-sitwazzjoni li qiegħda fiha u tara kif tista' ittejjibha billi temmen bik innifsek, għandu x'jaqsam ma' mindfulness pereżempju. Billi temmen fik innifsek u allura il-mod kif tħares lejha, to learn to love yourself. U mhux noqogħdu nikkonċentraw fuq għax jiena ma rnexxilix, għax mhux ħajrnexxili, ġifieri dan ħafna ansjetajiet u stress kultant huma is-soċjetà xi timponilna fuqna. Mhux aħna kif aħna kapaċi. Naħseb kieku nifqu naraw ta' madwarna, we focus on ourselves. Yes, focus on ourselves and believe in ourselves.
U aħna rridu nkunu għax illum informazzjoni, social media, ħen kollu ħanaraw. Pjuttost qiegħda biex niżilna l-isfel u biex inħossuna li aħna mhux ħajrnexxinna jew ħaġa. So aħna rridu nkunu, we have to believe in ourselves, għax fil-verità ħadd ma ħajolli, nek musa nollu nfusna aħna stess. Unsibu nfittxu lajnuna. Unfittxu lajnuna, eżatt. Għajnuna, u ġifiri, u ħassib minn ħajnek. So importanti ħafna li nfittxu u naħsbu minn kmini, jekk aħna qed inħossuna li mhux qegħdin sew jew inkella hemm xi ħaġa li mhux is-soltu tagħna, mela importanti li nitkellmu mill-ewwel. Da bħal xi ħaġa fiżika. Jekk jiena qed tuġani l-istonku, u mbagħad la daqhom tuġani l-istonku. Ħammur għand tabib. Ġimgħa ħatmu. M'intix ħatibqa' tissapporti sakemm ikollok ulċera u tibda. Ekku. Ġifieri kemm jista' jkun malaj. U di l-istess ħaġa, ġifieri jekk jiena mhix min xi ħaġa għandi bżonn forsi jew nixtieq niddiskutiha. Eżatt. Sewwa kemm jista' jkun nitkellmu malaj. Jiena thank you, Abigail. Grazzi lilek. Idintni, ġifieri nistgħu nibqa' għaddejja. Nistgħu nibqgħu għaddejjin vera, grazzi ħafna tal-li lqajt l-istedina tiegħi, tal-li sibt il-ħin u tkellimna, ħadd gost ħafna nisimgħek. Kif ninsab ċerta li min ħajsegwi din il-podcast ħajjuħu gost jismaħħa żgur. Naf li inti persuna busy wkoll u taħdem fuq l-affarijiet tiegħek, allura napprezza ħafna li sibt il-ħin. Grazzi tal-vera informazzjoni sabiħa u li nemmen illi kun hawn bżonn illi n-nies tal-lum, speċjalment minn qed jibni familja, jisma' din it-tip ta' informazzjoni, din it-tip ta' realtajiet li niltaqgħu magħhom ta' kuljum biex ovvjament kulħadd iħossu li qegħdin f'baħar wieħed fil-verità, kulħadd jgħaddi minnhom, irrispettivament ta' dak li nuru, għax kultant nuru is-sabiħ biss. U forsi l-ikraħ ma nħalluhx jidher, imma huwa xi ħaġa li kulħadd jesperjenza. Ir-realtà, kemm hu sabiħ li nuru r-realtà, u ħadd gost ħafna li spjegajthom bl-iktar mod sabiħ. Grazzi ħafna ħafna. Li nixtieq niżid ukoll huwa li jekk xi ħadd irid jikkuntattjani għandi l-page Louise the Midwife, anke fuq EFT forsi jew iħoss li b'xi mod tista' tgħinu jew jixtieq ikun jaf kif taħdem, tikkuntattjawni fuq Louise the Midwife. Ħatejnkom żgur għax naħseb il-midwives huma nies bis-serjetà ta' naħseb intom tkunu twelidtu midwives naħseb għax hija xi ħaġa li bis-serjetà ta' professjonisti li ikun x'ħin ikun ħatejnu. U tkun tidher li ngħinuna ġejja mill-qalb mhux ġast u iwa ħa nagħmel xogħol, jiġifieri dak li qed tgħid li inti ibagħtu messaġġ żgur li Louise. Vokazzjoni u vokazzjoni. Vokazzjoni diki. Grazzi ħafna Louise. Thank you.